Nilqalkom għall-24 program podcast tagħna MPL Bużu Premier. Din id-darba għandi dubju nispiċċawx. Għax għandna x'ngħidu wisq. Blas hekk insertajna tlieta li ma neqfux nitkellmu. Hemm jiena. Fil-fatt taf kif jażduni lili lejn li ma kamera rrid inħares. Li l-baxxa, iktar waħda baxxa, għax dik tiġi fuqi. Imbataw Martin il-meme, kulħadd jafu, tan-naxxar, miskin mal-Milan ukoll, imma insomma, biex iġajni Days Go. U ħdejja għandu wieħed ukoll ma jaqafx Julian Holland. Niftakru snin ilu konna flimkien, nagħmlu programmi flimkien, dejjem mistieden fuq programmi oħra. Fuq il-futbol, kien plejer tal-futbol. Tajjeb, komitat. Marfurjana, komitat. Kont tejnu koll il-naxxar, għara head coach. Head coach, nursery tal-naxxar. Pero f'daqqa waħda għamel bħali, il-futbol qataw. Sparixxa. Sparixxa. Jiena reġaw għalija dis-sena, tħalt u għarġajt vera etni gost, u taġġet gost taġġet itħorax. Imbidil għal kollox. Sistemi differenti. Allura joxbok. U Julian ukoll ċempiltlu għalli grazzi wkoll għal-producer tagħna Simon Abela li għalli għarassibx il-Julian jiġi. U ċempiltlek u ġejt mill-ewwel qed niġi żgur. Qed li però jien maqtuħ dak tinkwitax. Nitkellmu fuq li qed naraw fuq li tisma' u li niddiskutu aħna. Barra hekk illum rridu ngħidu li tilkom biex tibdew tiktbu fuq il-WhatsApp tiegħi jew titfgħu il-leħen tagħkom u CEO għal Anabela bħal dejjem iwġibkom. Kollha jaqrom nibatomlu, jaqrom iwġibhom u jibatomli. Kollox iwieġeb. U dik hija xi ħaġa sabiħa li jisma' leħinkom. Mela, ħanibdew għandi l-ewwel tlieta. Ħaġa nilqakom, nista' aħna nitkellmu hawnhekk. Ġa nirringrazzjak mela. Tlieta. L-ewwel tliet voice clips. Voice, Bużu, ħanajdlek Bużu. Jaħab pjaċir rajda l-advertisement tiegħek. Ma jien ħankellmek għax ma nafx naqraw nikteb. Uħatt il-numru, isma, jien ma ħazzabbar. Unvolut 15 ġifieri sewwa. Jiena nixtieq ngħaddi kumment. L-MPL u l-MRA iridu jaqirdu għan-nies il-ground, għan-nies fil-ground. Pereżempju naħdu minn aħna, 9 ta' billej, dejjem hekk, issa ma' post il-ġimgħa. Kif tidhom jitaraw in-nies? Għandhom isibu ħinijiet adattati. Għanija fejn noqogħdu bil-lejl, mbagħad nisma' jiġux. Kulħadd drabi ħamlu laqqas tindan, tista' timmaġina ruħek kien dak il-maltempo hekk. Ma nafx. Kif jistgħu jirranġawhom l-affarijiet nagħhom. Grazzi u prosett tal-programm. Jiena jkun taf min jiġifieri istanti anke n-numru tal-ID card. Jiena biex kont taf kollu. Jiena involut fit-tim, u għed market manager. Imma dawn il-ħinijiet tal-biża. Insomma, jirranġaw. Għedlek min jien biex jiġifieri taħsebx. Nħobb pjaċir bil-programm tiegħek. Imma jekk ma s-semmen jiġifieri bħala għed manager. Biex ma naqalaw il-problemi, jiġa ma nixajnu nagħmel referi. Ma jkondix. U prosett tal-program. It-tieni waħda. Biex kun ta' feżat, jiena Galalli għajdu li. Galalli. Tafu? Ħazzabbar. Kien kawx maħna li kun fuq television. Tifhem. Imma għalek għadlek jek ma semmeja ma nqalaw xizzet paroli. U prosett ta' vjelu. Bus, għadlek. L-lum għandina nabu għawa, ma bes issa. Issa. Għalħamlu, xieta nidlara, u għastinda. Xieta m'hemmx kontroll. Xieta u għastinda. Dik Għallu tal-premier li għabu għaw,
Laqqas tenda ma' u nizda xida bħalissa ġifieri. Nies zero. Għalhekk għatlek. Daw interessanti. Dawn huma veritajiet. Ekku. Aħna maħniex nies li qegħdinaw biex noqogħdu naħbu il-veritajiet. Il-futbol huwa tagħhom, il-futbol huwa ta' daw in-nies. Eżu, Dawn il-futbol huma ta' n-nies dawn. li jagħmlu l-futbol. Daw ħarsu, anzi dan huwa bniedem, Li huwa involut. manager involut ma jitħallas. Osservazzjoni tajba, għal fuq it-tinda. Żgur. Għaxila, ekk ġifiri. Ida, minn żmienna ta' Dio ħajamlu, Jista' ssir U xi ħaġa, mhux hekk. Alan, Skużani. li huwa CEO tal-MPL, wieġbu. Għal matul il-ġimgħa midweeks, il-lob bil-fors jibda mis-sitta qudiem. Xi dik li. Konġestjoni ta' fixtures. Għax ikun fil-disa ta' flaxija, xinhom qed jintlabu ħafna, għaw konġestjoni ta' fixtures immensa. Ekku. Tifhem? Ismani buż, mxu waħbek malaj. Jimma konna maħazze bux kelli 17, First Division, konna namlu l-ewwel logħba nelabuha fit-8 u nofs ta' fil-ħodu. Kien ikun is-sibtu l-ħadd? Imma tal-lik jew? Tal-lik, fit-8 u nofs ta' fil-ħodu. Things might change or never change, issa fil-ħaxija. Miners u koll, jemma ta' kont f'komitat fid-disa ta' fil-ħaxija ta' għali. Ma tarax ruħu bil-raġunu, ġranet bħallu. Ma naħseb li jgħalli nista' kompli li tixtieq dejjem u imma mhux kollox possibbli hu. Da qed jgħidu koll għalan minħabba nuqqas ta' stadiums, hija verità, isiru żewġ logħbiet back to back. Imnalla kellna l-Victor Tedesco Stadium disponibbli, waqt li National Stadium ma kienx disponibbli għax dis-sena kellna problema, National Stadium ma kienx disponibbli għax xejn. Għamel mal-temp, għamel ċiraqawija. Għamel mal-temp. Ġon ħanajt xi ħaġa x'm'għandix paċenzja importa. Forsi ħanajt xi ħaġa li ma kienx tagħmel sens. Biss ħanajda xorta. Xi 1990 hekk jien kont fil-Kumitat Segretarju, right? Ma' Leħfirlu Anthony Gregson. U dak kien hemm Premier League Committee. U ma setax imuru għalli mur inti. U mort il-ħaġdid, il-ground tal-ħibs, għalli Leħfirlu kien hemm Mr. Bezzina, Mr. Tedesco, fost l-oħrajn. U jien niftakar għattilhom isma'w, għax kien hemm ovvjament il-menti, il-gergiri, il-ment ġustifikat tan-nuqqas ta' gate money jew l-possibilità li clubs jieħdu aktar gate money s'għandek suġġett sħiħ fuq timraħ. U jien kont għattilhom għax ma nipprovawx nagħmlu football league. Niftakar. U għallu l-isma di, għattilhom mhux qed ngħid li possibbli, imma għattilhom hemm ir-raġel toħti Andy Weevil. Jekk nikkommissjonaw biex jagħmel studju, għax faċli tajt ħanamel football league. U kont issuġġerejt fost affarijiet oħra. Dak iż-żmien li football stadiums għaw Malta jibnew 5 jew 6 fir-reġuni. Tajjeb. Li jasaw bej 3,000 u 5,000 suq. Dak imbagħad wara analiżi wieħed jistabilix. U f'kull stadium ikun hemm anki sports ieħor. Biex inti tuħu l-futbol għand in-nies, biex tuħu l-sports kollu għand in-nies. X'taħseb reddik, x'taħseb? Ifimni, edha ssir, l-MPL se jibnu stadium. Hemm bżonn. L-MFA ukoll. U se jibnu żgħar. So, fil-reġuni. Għandi kun anka l-Furjana. Nixtieq. Fil-reġuni. Jista' jkun, però. Ma fil-reġuni kont ninsisti kieku. Li toġobni, għax l-idea, jena dejjem għandi idea tal-lik tal-futbol Malti. Anka l-belt se jagħmlu wieħed. Però dejjem ħajamlu l-belt ilhom biex jagħmlu ground Furjana, xajra ilhom naxxar ilna biex nagħmlu ground, ġifieri l-infrastruttura dejjem jibsax Malta pajjiż żgħir, ġifieri jgħixju. Nibdew li l-MPL għandha bżonn stadium, ħalli ma toqgħodx iddawwar mal-fikjer, dik hija priorità assoluta fl-opinjoni. Ħalli anke tibdih from scratch u tagħmel l-affarijiet, ovvjament l-MPL għandha kumitat tajjeb ħafna innovattiv, ġifieri jekk ħad tagħmel ground from scratch ħad tagħmlu skont bl-affarijiet moderni kollha. Però ma nixtiex niddevja. Fej bnew dak Mhux il-kwantità nara jien kont. Ta' qali. Biċċa xogħol ta' qari, biċċa xogħol sabiħa. Nefqu miljuni. Lim dik ta' National Training Center. National Training Center. L-MFA. Nasib aħjar b'4 miljuni. L-MFA m'għandix ground żgħir. prerogattiva ta' prerogattiva. 4 miljuni u nofs sabiħ. Ma nistax nirrispondi għax State of the art. L-objective, jekk inti ħatibni ground l-liga u ġdid MPL,
Ir-raġuni hija ħabba konġestjoni. Ma nafx tkun hemm oġġettiv ċar. Huwa dak il-ħolma tiegħek ta' Yes. hija ħolma li ġiet li Joseph Muscat. Pari passu ma dak li qed ngħid jien, pari passu jiena kontratt tieħu l-futbol imma mhux biss għax ikun hemm anki sport ieħor. Tajjeb ikun hemm ġimnejġja li jistgħu mmorru residenti tar-raħal b'xejn, illum ngħidu b'xejn. Qed tifhimni. Fejn jkollok conglomeration ta' nies għalmenu f'reġun biex jaraw logħba futbol m'għandhom xejn jforru ħartajxin. Qed tifhimni. Biex forsi żdied l-attendenza u biex forsi żdied l-aptit ta' dawk in-nies biex jaraw il-futbol. Nerġa' ngħidlek formula li tanalizza l-oġġettiv x'irid ikun. Issa fuq il-Furjana u l-ground tal-Furjana u etc. U l-liġi li ħarġet tal-commercialization of ħarġet edha in vigore. Il-Furjana almenu l-liġi dilla ħarġet. Il-Furjana ġifri issa ġie assenjat lilhom it-titlu. Kettu sal-kelma tajba. Issa l-iskop ta' kull klabb hija biex ikollhom kommerċjalizzazzjoni biex jaqalgħu daqshekk flus mill dan x'ismu. Biex hekk jonfqu ġiex miljuni fis-sena jew miljun u nofs. Furjana ma nafx kemm jonfqu l-ħamrun jgħidu jonfqu ma nafx kemm ukoll. Biex minn dak ikollhom intrajtu ta' dak il-miljuni. Jien m'iniex konvint li di. Però Claudio Grek hawnhekk minn tas-sidintu għalli xi ħaġa differenti, għal jien ma rridx li nibnu ground li tina art, nibnu ground u nagħmluh shopping center, ma rridx. Għal jien rrid nibni ground fej fih ikun hemm, fej titrenja ġinnastika, fej titrenja u jitrenjaw diversi. Ikun sports complex. U mhux inbiju il-ħwejjeġ. Neċessarjament biss, jekk bih il-ħwejjeġ ħadd tiġġenera l-flus lill-klabb. Il-Polonja hekk qegħdin, il-grounds tal-Polonja kollha hekk sajd minnhom kollha għalhekk kommerċjalizzazzjoni sa ma nafx il-liġi. Qed jgħid m'hemm Mario, right? Li ovvjament l-oġġettiv il-pjan kien differenti, Claudio għal dik l-idea, ovvjament kien forsi jkollu anki jbiddel dik l-idea, u ssir mix. Imma l-aċċenn qawwi kif jingħata għal dal-grounds huwa fuq disċiplini sportivi kollha. Għax fl-iskola ħseb sal-lum għadhom jagħmlu CAP jew ma nafx. Jekk jagħmlu P. Jiġifieri jiena kont qed nara l-istess pin u ħażebbuċ siġġiewi ħar ormi, rabat viċin ukoll. Hemm din l-attività. Bir-żabbuġa, ħażabbar il-Gudja f'Gura, you know? Jiena imma li kont se nsemmi fuq li attent tar-reġuni jien għandi ġo moħħi eżempju. Ir-ranġatax. Minn dejjem kompli. Għax jiena stajt dan. Il-format tal-lik Malti. Ta' Goldfinger. Ta' Goldfinger. Ungerfex fih. Jiena nemmen dejjem ngħid li l-lik Malti għandu jkun based fuq maximum ta' 20 teams. Ġifieri jew 24 li jinqasmu 12 u 12. Minn hemm l-isfel jiena nemmen li għandu jkun regional. Inti jekk issegwi l-lik ta' Għawdex għandek għax huwa iktar reġjonali. Jekk xi darba tmur għandek iktar pika lokali għax qed jilagħbu għal Gazettin League. Ġifieri jiena nemmen li jekk fid-diviżjoni inferjuri waqt li inti għandek l-24 tim hemm fuq jikkompetu bejniethom fuq 4 leagues tan-Nord League ikollok iktar derbis. Il-League Għawċi jien 16 sena hemmhekk. Inti jiex tista' titkellem. U x'hemm iktar passjoni. Hemmhekk hemm passjoni parrokjali għadhom. Għalhekk qed insemmi regions u dik tagħmel sens li qed isemmi. Parrokjali. Għatem, imma jekk tinota. Imma dik li tella nies busta. 7,000 jura. Imma nsi għal-flus, titkellimx fuq flus, għanna fuq tendenzi għet nitkellmu. Għaxan titkellem miljoni. Mija fuq iktar u iktar. Il-ħamrun ħadu il-flus li għet joħorġu mux jirriflettu il- Ma law xi magħrufin li huma affluenti. Għaxan bat jaffu jfadlu. Affluenti, żgur. Però il-regional idea f'diviżjonijiet inferjuri kapaċi taħdem, għandek il-Champions tas-South, il-Champions tal-Kottonera. Jilabu, mbagħad minn ikun laqwa bejn il-Champions ta' jidħlu mat-top 24 teams. Iktar kemm tipprova. Tista' daħlu Victoria Hospice. Jiena li għandhom jikkompetu bejnietom it-timijiet Awċin,
biex jidħlu fit-top 24, pero dik ideja Mhix ħażina, hemm ukoll Però diffiċli tbiddilhom. mhix jintajjeb ħafna anka finanzjarjament. Għawdex Minħabba li il-futbol. għandhom jorganizzaw it-tours ta' Kelċem Tours. Jagħmlu ħafna Però li semmejt idejn. 40 sena jagħmlu tours minn tal-inqas. Issa donhom deħlin iżjed il-flus. Il-kunċett Booz, il-kunċett parrokjali li semmejt int huwa waħda mir-raġunijiet li tella n-nies il-ground. Li Malta qed jispiċċa. Hemm ħafna affarijiet, però nemmen li għawdex baqa' iktar enclosed di, so fimt? Allura n-nies ikun hemm dik il-pika bejnietom li titla ground. Malta għadhom jiġbru flus minn nies iktar għal-festi milli għal-futbol. Ma ħsibx li kollhom kien imma. Mhux Il-festi jħobbuhom. Le, naħseb li jinkont nilab ma' ħażebbuġ, naħseb ħażebbuġ. Forsi huwa l-każ, għalmenu dak iż-żmien kien il-każ, għax taf il-plejers oħrajn jgħidulek Madonna u hekk għall-festa aħna. Tifhem ma jiġbrux. Tradizzjoni, ma stax biddel Bħal mandek il-postonera aerja regatta, tidħol regatta, slima aerja jidħol water polo, ma tradizzjonijiet Maltin ukoll. Ma wasalx biex ngħidha di ma jiena wara ħafna snin involut ili konvint għal ħafna snin. Li fl-sport inkluż futbol hemm ċerta limitu fejn nistgħu nilħu. Allura jiena rrassenjajt ruħi kont anki bil-mod il-mod meta kont fil-kumitat. Ngħid is-sena ma nixxans għalik, nirrassenja ruħi. Tifhem? U pragmatiku ħafna. Jien qed ngħid, le jien qed ngħid. Palissa Malti ċittadin jien naf observer mhux fis-sens osserva. Jien naf riflessjoni tiegħi issa, reflections of my life before I pass away. Li sports education. Jiġifieri jekk toqgħod tara l-futbol kemm il-problemi kollha u kemm għamel ġid. Coaches, ħbiberiji, challenges. Illum clubs għandhom jinnaf għanna list għandhom psychotherapist, għandhom psycho. Ġivri għala futbol mill-lat ekonomu kien ħoloq ġid. Tajjeb, volontorijat, għala kem kien għaw clubs inna xar jinkont emmek kien jiġi wieħed sejċ ismu jiftaħu, etc. Kem kien ta' stimulu, kien stimul, u għadu ta' stimulu ħafna affarijiet. Il-medja għanda tivvalorizza l-affarijiet fl-opinjoni tiegħi. U tajt il-futbol orajt li nabbu terbaħ it-tazza u dik il-pika. Huma nies, Ġunja tirrefer, dak il-nies dak li batlek il-messaġġ, fimt? Per eżempju, ħankompli naqra oħra. Għalan ukoll għalli f'din ideali konna logħba tintlab fis-stadium differenti u kollha fl-istessin. Id-din ideali. Però dik anka l-Italja inqatat. Però madankollu nifhmu l-ilment speċjalment tan-nuqqas ta' tinda. Issa għandi xi affarijiet oħra. Installazzjoni fuq it-tinda. It-tinda. Sa ħissa. Kemm jiġhom jagħmlu? Ra mhux tortijew. Għax Esma' l-Irlanda il-logħba tal-futbol, il-ground hija tal-MFA. Ma mmorrux fuq it-tort issa. Għandu diskutu ċerti affarijiet, nibqgħu ngħidu t-tort tiegħek u inti ma għamiltix ma għamiltix it-tort. Le alright, imma ma jista' jagħmel xejn hu jekk ma jibniex il-ground. Is-soluzzjoni hija l-ground. Jibni ground MPA. Daqshekk. U le jista' juża l-influenza tiegħu. Meta dejjem jagħmlu ħudiem niesel shower. X'inhu? Il-ground. Tinda hemm niżla shower fejn. Dejjem jagħmlu t-tinda, dejjem jagħmlu kemm il-darba anke fi żmien meta kien hemm aħna. Il-ħamru? Le mhux il-ħamru. Anka ta' għali. So, U f'daqqa waħda mura. Bologna, Firenze, l-istess ta' ġifieri biex ma. L-Italja L-Italja l-istess sitwazzjoni. Ġifieri mhux aħna biss nixxarbu deployment can be part of the fun ukoll jekk tkun tħobb it-tim. Ħanejdu hekk jiena. Imma mhux komda l-ċertu nies. Tfakkarni jekk nista' ngħidha di, Giovan. Jien supporter kbir tal-Fiorentina. U Viola Club, eccetera, u nitilgħu u għamilna ħafna biberiji ma' Barone li miet ma' Antonioli għadu sal-lum ħabib tiegħi ħafna. U tlajt ma' wieħed illum mejja tal-leħ illum Martin. Ġbin kelli 69, 70 u l-istess jew iżgħar minni. U mornu naraw mamma mia l-Fiorentina jelabu għej kontra mhux niftakar. Tim fit-Toskana, Pisa għanduku. Jew Empoli. Empoli, bravo, grazzi memme. U għedin wara l-lasta minn Tinda. Dak li kraħ ground fl-Italja. Jien minnom tibda dil-imbirka xi taġġan.
U ħajnajlek ikollok imwin jacket ċajdu l Pancho naħseb. Poncho. Dejjek tabbi tax-xita pal mandek inti saj. U bat jibda jqattar jitħollok il-jeans. Kollox imxarra. Saqaj kim xarbin, u bdejt najlu għatlura jenu kon ħana laq 70 sena ġġejt nagħmelaw. Ħataħroġ l-osteartrite, l-osteartritis mux osteartritis. All right? L-artrite, ħanajlek, man. U bil-kjassa jkollok bżonn fuq il-toilet. Tisfa fl-art. Jiġifieri di krudili li qed tajt inta, mhux għax li taljek, krudili di, għalu każa. Unhuman ħanibda ngħid. Għandu jkun hemm postijiet. Ma l-anti mingħajr tindab dak il-maltemp jiġifieri. Bħalissa l-aħjar ground li għandna, naħseb tal-ħibs. Fem, tal-ħibs. L-iktar wieħed li joġob, anke sentiner, I mean, u ma ktar komdi. Tal-ħibs, ilek ma tmur? Le, il-ħibs ħanejlek. Jena buż, jena nsegwi ħafna. Jena buż jgħad fi grupp ta' ground hopping, għax jena meta nsifer. Ejwa, xinti tmur ħafna. U jgħad fi grupp European football, mux kun, anka lobbiet. Jena mmur l-Italja nara lobba tal-dilettanti, nħu gost nara, biex nqabbel u nara l-affarijiet differenti. Dik pjaċir tiegħi, hija xi ħaġa bħal kulħadd jieħu gost meta jsifer. Kitib li wieħed, ħajbużu nispera li kollu sew, kont inservik meta kont ħeċċef ta' 77 snack bar sena ilu. Rajt il-post li għamilt int fuq il-mistoqsijiet li nistgħu nsaqsu, jien supporter Furjanis, u ma nfallix logħba, Armar Supporters Club. Il-ġimgħa għaddiet kien hemm beltu Furjana, normalment meta nilagħbu ta' għali jien ħareġ permess biex narmaw qabel il-logħba. Imma xi raġuni l-MPL li rifjutat li tħallina narmaw fil-ħodu. Namlu kull tip ta' sakrifiċċju biex ikun hemm 5-star atmosfer. Imma tista' l-MPL it-tgħidilna billi tiftħinna fil-ħodu ħalli aħna nkun nistgħu nitirgħu van biex nevitaw it-traffiku. Logħob kbir li jattiraw in-nies ma tistax tilagħbhom fost il-ġimgħa u laqqas ġo Hibs Ground m'hemmx biżżejjed sigurtà, iddur fejn iddur tispiċċa flimkien. MPL għamlet advance kbir meta daħlet il-football video bħal-var. Imma bir-rispett kollu jew ħad tipprova sena sieħa jew tipprova xejn. Għaġġina għamlu għal-ewwel parti. Kwistjoni ta' finanzi mill-li qed jgħidu. Jiena naqbel miegħu ġifieri, għax kienet taħdem U mhux top 6, okej, imma terġa' twaqqafha u terġa' tagħmilha top 6. U wieġeb għalan fuq għalin. Mela waħda, il-pulizija jdu jkunu preżenti waqt l-armar u ġejna informati mill-korp li dakinhar fil-logħba fil-ħodu ma kienx hemm pulizija available biex jassistu. Alla ma setax jifselhom biex jarmaw. Ta' min jiftakar ukoll li biex nakkomodaw supporters jarmaw qabel l-MPL tidħol fi spiża addizzjonali u tħallas minn buta kull darba li l-armar isir fil-ħodu jinqaraw il-pulizija. Tieni, hemm pjanijiet biex l-algoritmu li jintuża biex jitilgħu il-polos jiġi aġġustat u jiddaħlu kundizzjoni speċjali li big matches ma jaqgħux matul il-ġimgħa. Kienet l-ewwel darba l-Ground Nazzjonali kellu ma jintużax għal xahar sħiħ, apparti residing tradizzjonali, dan ħoloq inkonvenjent. Nirringrazzjaw lill-Pulizija, il-Trasport Malta u l-operat kollu tagħna biex l-ebda inċident ma ġie rrappurtat minkejja li kellna 3 big matches li attendew għalihom 10,000 persuna. L-atmosfera f'kull logħba kienet eċċellenti u dan grazzi għall-istil uniku ta' Tedesco Ground. Again, dawn huma kollha. Huma Tony Bezzina Stadium. Tony Bezzina Stadium, sorry. It-tielet l-FVS, il-VAR, id-deċiżjoni li ddaħlet il-VAR kienet waħda tajba. Konna konsapevoli mill-bidunet li din l-ewwel sena ma kenniex ir-riżorsi umani u tekniċi biex inkun nistgħu inkopru l-logħob kollu. Mis-sena d-dieħla qed isiru arranġamenti neċessarji ħalli jiżdiedu riżorsi biex ikun kopert il-kampjonat kollu. Kull meta jkun nar involut f'koreografiji inkluż f'dak li torganizza l-MPL irid jinħareġ permezz mill-pulizija. Naħseb nar huwa kontra l-liġi bus. Kontra l-liġi tal-pajjiż naħseb. Jiena joġobni imma naħseb Tony Bezzina mhuwiex stadium fil-kontroll tal-MPL. Ground tal-Hibs, eżatt. Fil-big matches kollha li ntlabu
Tony Bezzina Stadium l-uniku darba l-stand ġiet sold out kienet ta' Valletta kontra Floriana sija qabel kick-off. Kienet l-ewwel darba dik. Hemm kwistjoni ta' protokolls ta' saħħa u sigurtà li jiġu segwiti. Madankollu aħna dejjem tajna kull permess lil kulħadd biex jorganizza spettaklu l-istent suġġetti kollu permessi neċessarji. Nissuġġerixxi li kull min ikollu intenzjoni jorganizza dan jafża l-Administration ċentrali tal-inqas 7 tim qabel logħba ħalli ngħinu fil-permessi. Hello Bużu l-ewwel nett prosi tal-dejjem jinsapporta l-Belti. Stanna taqbis fuq it-tinwa. Taqbet tagħmilhom it-tnejn li jew mhux kont ħan ikkummenta fuq dik. Għax ma xejn. Ili nitla ground fuq 30 sena, di tinda ta' għali għawni li jettinti. Ser ġewa, tkun xita tqattar minn kullum kien għaru kaza, u għala nawnek, no reply. Mela, again, Buz, idur kollox, etnatu da. Fuq hija issues loġistika. Is-soluzzjoni hija li l-MPL li kollha ground tagħha. Għax daw huma grounds, il-ħibs, grounds huwa tal-ħibs, u taqali huwa tal-MFA. So l-MPL għandha limitu x'tista' tagħmel fuqhom. Issa ħan niġi għal dik li kont ħanejt, għax li ftakart isemmit Tony Bezzina. Meta il-barranin ground hoppers bħal jmorru l-ground tal-ħibs, iqisu l-esperjenza tagħhom bħala waħda mill-isbaħ fl-Ewropa. L-ewwel net hija old school it-tinda għandha storja, dik it-tinda hija tal-Empire Stadium. Old school. U faċċat għandek view bellezza tal-Port il-Kbir. Meta jmorru tisma' l-kummenti tal-barranin għax huma jitfgħu ir-ritratti, ġifieri Simon Gilbert lu wkoll. Hija vera. Literalment għalihom is one of the most beautiful stadium experiences in the world. Fl-Ewropa. Ja kurzita li jina meta nitkellem għax jina nejnom, ikalmuni. Xita kis-semijiet. U t-tinda da tajba, ma tqattar, irranġaw għamilux, ġifiri. Dobjan il-ħibs ground jieħdu ħafna ħsiebu l-ħibs, ġifiri kjudo student. Pero naħseb wasal iż-żmien ukoll għax qiegħed tkunu jxiju li l-grounds jibdew isiru sintetika u Malta. Għax b'dix-xita għalhekk qed niddilejja u taqali jibda jmur lura anke il-ħibs ground reġa' beda jmur lura bix-xita. Dik kellna xitwa kattiva, però dik m'għandekx. Ninsew għax id-darba smajt żewġ kameramen qed ingeggu aħna hekk. Issa aħna konna taħt tinda. Il-hospitality nieħdu xi fixkun birra u hekk. Fejn Malta? Il-ħibs ground għax jorganizzaw l-MPL. Għamluha ġdida, Ġulju. Għamluha ġdida. Sabiħa, esperjenza sabiħa għal-nies. Esperjenza jistiednu presidenti. Ngħid il-da jagħtu pjaċir. Birra naqra mbit. Bħalma jagħmlu r-rugby, Julian. Tu tara l-logħba minn hemm. Konna qed ngħidu għax Style. Hija stil sabiħa, hija innovattiva sabiħa. Dis-sena kemm għamlet qabel kien għaddej wieħed mill-kameramen. Għalli li jenna kulħadd jinsa dik ix-xita kollha f'dik l-ilma waħna mal-art nixbdu biex naqbdu l-var imkissrin aħna. Ma xogħol bużu naħseb. Iwa xogħol ma jibsa. Jibsa. Dik ix-xita nies ġofi b'saħħitha. Importanti li mhux isma' li xaħat irid jagħmilha di. Kif qed jgħid Mario, parti mhix. Importanti li jkunu mħallsin tajjeb ħafna. Dik ju. Dik il-valur li għandhom bżonn. Għaxiex Fiex kun birra. U f'kun imbit jieħdu id-dar. Il-supporter fix-xita u tixxarrab u tħallas il-flus. Għalek support. Isma' fuq style. Innovation style. Nispe, ma nafx, VIP area jien, ili ma nitla. Nispera l-maddiġ palma ġili kont nara 30-25 sen ilu. Kulħadd libes kif irid, kulħadd tiġi pirħu kif irid, kulħadd tipejjeb kemm irid. Stara t-television ta' barra. Is-sitwazzjoni. Ma li għalmenu. Provaw jirranġaw dis-sena. Ismani, f'dawn l-affarijiet forsi. Għaddej bit-tifel li fiha ta' Kummenta xejn, isma' ma webda pojis fid-dinja sa fejn pjanet is-sifer mort ħafna grounds fl-Ewropa. Fejn kors ta' nies jida jiballa San Gaetano, San Populju, San Paolo, San kultura tagħna l-dejja. Ma nistax nifhem ma nistax nifhem jien. Għax biex tweġġa' dak li jkun, tweġġa'. Iktar u iktar qed tajt inta tfalet jitlu b'xejn. U l-ewwel impatt li ħajkollhom. Kan għandha 16 b'xejn issa. L-ewwel impatt li ħajkollhom da fil-kultura ċivika tal-futbol Malti ilu 200 sena, kont ngħid fejn. Huma dal-affarijiet. Fil-VIP aħna naraw fuq it-television
Ġibu bl-iskuża tilbes lek, iġġib ruħek so. U dik hija l-style, l-standards. Jena ġurnalist. Fil-fatt naħseb għalhekk għamlu għadi bus. Di tal-match day experience biex VIP għax fil-VIP jena bil-rispett kollu jena nkun VIP għax minn hemm naħdem tipoġġi l-inkwit minn hemm jibda ġieli sfortunatament. Vera. And it's something which makes me sad. Għax suppost huma jiena n-naxxar jiena nisnoqgħod VIP, jiena mhux VIP għax jien nitbaqbaq nkun irrid noqgħod nissapporti għat-tim. Immur fis-sajt. Tipo jiena naqbel literalment min irid tkun VIP li tkun VIP għax huwa mhux għax huwa VIP, I mean għax għandu l-obbligi il-kelma VIP fil-ground, fil-Teatru Manuel, f'kunċert, tfisser ovvjament. Disana provaw, trenġat ħafna jiena nkun ħafna mill-lobby, disana trenġat ħafna x'l-stewards jagħmlu xogħol tajjeb. Importanti. Imma l-klabs jew min joħroġ il-biljett il-VIP għandu għal-menu jiskrutinja da xejn. U kien kun furjani su nitlef rasi jaf. Hemm grupp tal-MPL qegħdin jaħdmu ħafna u jippruvaw minn kollox jirranġaw. Fil-fattaw mistoqsija oħra. Naħseb jkun tajb li ssir xi tip ta' għajnuna biex jgħinu l-klabs meta jkollhom pjanaċċi koreografiji, intems ta' permessi u għajnuna biex issir ġew ground. Mistoqsija oħra fuq il-ground tista' forsi ssir xi stand oħra faċċata ta' Tony Beddina fil-baħar. Le, flok training ground. Training ground, pero mux importanti. Pero nifmu, għandu, pero jifem, trejn da kemmek jitrenjaw il-ħibs, ma tistax inti tmur fuq il-ħibs, tajdilom ħanibni. Forsi wara l-lasta ta' dinnaħa, forsi wara l-lasta ta' Sentinel li jett nissema, pero għen aħjar ground ġdid, għax ikun hemm kontroll. Ċerti fil-waqt istess bħalissa sar. Koreografiji, jien meta minna n-naxxar, Lilna għamilna darbtej dejjem menuna. Ġifieri jekk nkun onest sinċerament minn naħa tiegħi u naf li bil-kirkar għamlu koreografiji kbar ukoll dejjem menuna. Ħaġa oħra li jkun hemm xi tip ta' announcements minn kull tim ħalli toħroġ aktar emozzjoni ma' kull gowl. Dik sabiħa wkoll, ifhem. Line-up jew substitution. U fl-aħħar il-gate money jitqassam ġustifikament ħalli kull klabb jagħmel ħiltu biex tella n-nies li ground u di tkellimni jesat qabel bdejna. Semmejt li xi ħaġa. U walan kiteb hekk. Għandu raġun, it-qassim tal-gate money, għax din ma jkunux jafu, hija prerogattiva tal-klabs. Li għal din is-sena ġiet deċiża b'vot li issa qed tiġi rispettat. Huma stess ftehmu li jqasmu l-flus tagħhom. Sewa. Tfisser toqgħodx gerger. Tiddeferija. Id-deferija. Xorta mhux fehm. Issa, ħanejdu din. Għax da importanti. Hawnhekk għandi l-qudiem issa għandi hawnhekk kull logħba kemm kien hemm nies. F'kull logħba sa dil-ġimgħa. Isma' fuq l-announcer bus. Ħanna jixaġa fuq l-announcer qabel tibda dak it-topic bi. All right, ejja. Ifhem, jiena minn dojl nkun announcer nagħmel milli nista' biex nallegra l-logħba, by the way, l-ewwel proset li qatt lajt tal-announcer nipprova kien inti, ġifieri mhux biex nilaqek, qed ngħidlek. Mbagħad ajjart. Inti tgħid le qabel ajjartek. Qabel. Qabel ajjartek u mbagħad faħħart. Fuq ir-rabat ta' ajjartek u mbagħad faħħart. Le, ifhem, hija dejja tajba, però kemm ħassib volontiera jew da minn kull klabb biex jiġu jagħmluha. Imma għaliex ma ssibx. Inkun volontier. Ħadd neħħili xogħol ibuż. Imma mhux sabiħ jien nafx neħu gost nagħmel. Jiena mill-gżira. Jekk jgħidu li nagħmel ta' xarbat nix nagħmel. Julian Holland ta' ċikku. Taħajtu. Għandaħ u bus. Fil-VIP nagħmlu bix-short skużi bil-patata barra u bis-sigarettu nida. U issa n-nawser jgħid ikun hemm xejn serjetà. Ma jkun hemm anke barra. Ejja, mhux imma dan ismani, dak ukoll tajtla tagħmel tournament friendly. U nistidnu s-supporters biex jagħmlu koreografija biex. Le, li tikollok wieħed apposta ta' mhux ta' bad issibu fit-triq. Inti nnawsu fil-lobit kollha. Iwa, kwa. Ija, naxxar biss ma nagħmilx. Għax ovvjament. Għalhekk ma żżewwix, għax m'għandux ċans kif jagħmel dak Bix-xogħol tiegħi kollox nafx kif inlaħħaq f'ħajt, imma sabiħ. Liċenzjat jew di volontarjat kif qed tagħmel. Naħnilu fi żmien li kontiġenti ta' ili minn Jismani, u s-senjur jaf. Ma mux jimbis għanna tim sħiħ, Mario jaf, għandu tim sħiħ. Għak jem zon iktar announcers, dajser, analizi għajdu mamma u għed id-nkunu tli. Le, hemm tim tajjeb dis-sena.
Le ma da suġġerament ta' dakien li kull tim ikollu l-announcer tiegħu bħal m'għandhom ir-Roma. Fil-fatt illum id-doqqu wkoll l-innu ġieli. L-innu ndoqqu ħedej. Id-doqqu l-innu tal-klabb. Jien li toġobni eżempju tajba darba kont tajt suġġeriment, issa nagħmlu diska mal-gowl. Li kull klabb ikollu diska differenti tal-gowl. Qed jagħmlu kull għamlu wara da snin kollha l-Arsenal. Arsenal dis-sena għamlu. Dawn huma affarijiet innovazzjonijiet li għamlu differenzi. L-idejat. Innovazzjonijiet. L-appetito vjen manġando kif Italjani. Issa kitib li wieħed u għalli darba inti wetna u għamilnija. Ma mistax għamilha kull ġimgħa. Kemm qed imorru nies, jattendu nies, u li ma klab qiegħed l-ewwel l-iktar li jieħdu nies. Graduatorja. Mela, ma naħsibx li hija diffiċli il-medalja tad-deheb sissa sa il-ġimgħa. Għal-Winter Games. Valletta. 21,839. Minn meta beda l-lik. Minn meta beda l-lik. Sallu. U għal-numru totali biex n-nis ikunu jgħu. Il-Ħamrun 16,666. 5,000 inqas mill-belt. Di l-ikbar qabż issa. Ejja, Birkirkara 7,291. Floriana 6,409. Issa Floriana mhux għax hawn Florianis, jien nara ħafna din, għax Floriana meta tqis. Spiċċat illum vojta Floriana mill-Florianiżi, ħanejdu jiġu minn bnadi nistenna li bit-tim l-għandhom ikun hemm iktar. Il-ħibs 4,415. Zabbar St. Patrick 3,275. Meta dan huwa pajjiż kbir għal Malta. Slima Wanderers qed jiġġieldu għalik 2,821. Gżira 1,792. Masaxlok 1,708. Naxxa Lions 1,682. Tax Rainbows 1,408. Mosta l-inqas 1,216. Dejjem niġġieldu relegation. Però għandek l-inqas attendenza li kien hemm dis-sena Gżira kontra Taxin. Fewest attendance 83 spettatur. VIP not included. Barra nista l-VIP. Għas il-polizija. Ħamrun Valletta fit-tieni logħba din tlabet dis-sena, Ħamrun Valletta kienet l-iktar li kien spettaturi, 3,650 u VIP not included. Il-fatt huwa li dakinhar Valletta Ħamrun First match day. First match day, Ħamrun kienu ħadu 1916 u il-Valletta 1734. Tajjeb, Valletta Birkirkara, Valletta 1446, Birkirkara 909. Valletta Masaxlok, però toqgħod qis kollox fejn hawn l-isfel ara. Valletta Floriana, l-iktar darba li ħadu nies il-Floriana f'Roba kienu kontra l-Belt. 892. Dik l-iktar darba li ħadu l-Furjana. Li ħadu f'Roba dis-sena. U Valletta 1866, id-derbi. Imma toqgħod qis ara anke Slima Valletta. Slima tad-darba marru bi 308 kontra l-1274. Valletta li toqgħod qis huwa kull fejn imorru. Konsistenza. Forsi ta' kontrihom. Ta' kontrihom jimra. Iktar numru li jġibu dejjem minnu kontra l-belt. Hija normali. Tirbaħ lill-belt. Tista' toħodek, gossier pull belt. Aħna mal-Mosta l-iktar li kellna nies għax iċċekkjajt id-derbi. Kienet tal-biża dik, Le ma kellna oħra labna 3 darbiet, waħda minnhom kellna xi 300 xrajta. Ma mbakkerkom waħda. Kellna waħda meta dik labna fid-disa ta' filgħaxija. Għatem hemm is-sentiment ta' derbi bejn Mosta. Imma jintlab wisq. U dik hija l-unika logħba li nkunu naqra hekk jiena fiha. Imma għajmin in-naxxal li għadhom jitilgħu dik ikunu Ġifieri l-logħba insemmejt, ġifieri. Naħseb l-iktar li Bus. Għax ġili ngħidu klabs kif ifendu finanzjarjament. Ġifieri waħda mill-iktar lobbiet li kien hemm tendenzi il-Belt u l-Ħamrun ħadu gate money 1700.
ma tagħmel xejn bihom biex tmexxi klabb. Da, Top game di jiġifieri. Fi żmieni, u kif fi żmieni għax int kont fil-kumitat ukoll, naħseb tiftakar meta konna nirċivu l-gate money, mela jkollok ċifra. Mbagħad. Kienet toħodhom Issa jieħdu iktar. Issa jieħdu ħafna iżjed. Le, whatever. Immaġina żminiet għaddew. Relativament tara wkoll, fimna xina kelli paga l-bank $20 fix-xahar fil-1970 u training il-Furjana kellna lira kuljum. Tajjeb €3 kuljum. Ġifri kelli kważi mill-futbol daqs il-bank. L-lum differenti, da. L-lum għasabla taħdem il-bank. Inti ġejt għas-salari u bat titkellem inti fuq. Ġifri inti tiftakar żmien. Għalmenu naħseb li tiftakar. U kont fil-komitat ħafna snin. Fejt irċivi l-ammont. Tajjeb intitolat lilek mill-logħba. U mbagħad innaqqaslek tal-lines. Innaqqaslek tal-pulizija, innaqqaslek xi fines li kelli. Fines. Tisbeċa bil-minus. Tiftakaru? Ta' chewing gum, kienu jinizlu ħafna chewing gum. Nitkellem naqra fuq iċ-ċifri. L-ewwel net tittara, l-ewwel net il-belt u l-ħamrun huma istituzzjoni. Bħala MPL, inti se tkellem aħjar minna tnejn. Ija, xi nkun ħafna hemm inti program dejja. L-ewwel net il-belt huma istituzzjoni għall-futbol Malti u anke kif imexxu ta' livell ta' ground ta' klabb huwa qasu Malti. Il-ħamrun l-istess, ġifiri dik il-rivalità. Pre-part qabel il-ground. Però hemm l-entużjażmu, l-entużjażmu tar-rebuilding, l-entużjażmu li Claudio Grek reġaħa over il-klabb. U dik reġaqat il-belt bħala komunità, l-belt kien l-aħħar sena qabel waqgħu ma kienux il-belt li kont qed nara, f'dik is-sena ta' Claudio Grek reġa' rebuild jom. U l-entużjażmu ġab ħafna miegħu, ġab ħafna konsistenza wkoll. Fil-fatt qed issemmi il-belt huma l-iktar tim konsistenti mhux l-iktar ġast tim li ġab nies. Fimt? U l-Ħamrun bħalhom huwa istituzzjoni, u l-Ħamrun kellhom l-entużjażmu tal-Conference League li dik ippuxjat ħafna l-klabb il fuq. Għafra flus. Fimt? Ma fuq supporters qed nitkellem bħalissa, ġifieri għandna nibqa' fuq dak it-topic. Bil-Kirkara huwa li għalija huwa t-tielet skont il-klassifika ma ġabux daqshekk nies, għax dak huwa ċifra żgħira l-Bil-Kirkara. Għax ma kinux sejrin tajjeb, però jekk imorru tajjeb u jkunu iġibulek iktar nies. Ħalloba. Jien din notajt u rrid tinsemmija għax kont hemm. Bil-Kirkara Valletta. Issa, ħalloba. Meta skorjaw Bil-Kirkara fl-aħħar sekonda. U għabżet id-dmuħ. Rajt il-mami ta' Gordon Spiteri, li qiegħed illum wieħed mid-diretturi kien plejer tiftakru inti jira. Għandna wkoll kien mal-Furjana. Żgur. U missieru Michael u kellu ħuħ, qegħdin kollhem jifru. Familja għandhom passjoni kbira għall-futbol. Bunsu l-plejers wara l-logħba. Barra, niġi wiċċ imwiċċ mal-mami tiegħu. Mhux hija bil-bikri. Bil-ferħ. Meta tgħix għall-futbol bus bħal daw in-nies għamlu season jaqalgħu ġo fihom u jitilfu. U supporters mhux weġġat tifel ta' u tirbaħ logħba bħal dik tiżvoga bus, tiżvoga. U dak is-sabiħ tal-futbol dik hija l-passjoni. Irridu iktar nisqalu. Passion għal kollox, jekk m'għandekx passjoni għal xi ħaġa ma tistax inti tkun il-futbol sabiħ. U għalhekk iweġġa' kultant. Il-futbol ta' Tgħidlu l-belt u l-ħamlu hekk tippermettili. Daw minn dejjem kienu klabs li jġibu l-iktar nies, il-belt minn dejjem. Fil-fatt il-belt, meta anke tilab Malta kienet il-gżira. Bil-beltin timla? Bil-beltin 12 plejer, darba għala Willi Vassallo. Għalla volja aħna mal-belt dejjem taf intem dik il-pika. Julian, naħseb fil-70s Furjana kien ikollhom iktar unkas li ma naħseb, jien ma niftakrux iż-żmien hekk ġifieri. Kien ikun hemm iktar ta' anke Ormi u Żebbuċi ma tagħmilt magħhom derbi, kien ikun hemm xi meta tajt 3000 u l-iktar logħba mhux ħafna għal paragun ma dak iż-żmien. Ma kienx hemm ma żminijiet inbidlu. Żminijiet ħafna fatturi. Li kun isir studju ma nafx mill-MPL jew mill-Università ta' Malta jew xi ħadd jikkommissja studju kemm żgħażagħ jidħlu fil-futbol kontrarjament għalli kien jitlu 30 sena ilu tinnota li hum ħafna żgħażagħ martial arts jidirli rajt smajt l-asfur jew ma nafx.
Li għaw iktar zazax fil-martial arts mill-li għaw fil-futbol, per eżempju. Futbol ta' triq spiċċa Julian. Le, fil-martial arts, jtnajt, allora jek inti dat falli kien automatikament imorru l-futbol, ġabu l-ommok, il-missierek, il-ħuk, il-trijuk, etc. ħagħuħra l-nara daqxej ta' dwejja fra Brigoletti, il-lum li l-klabs m'għandniex identità fis-sens. U għandi d-dejjaqni l-futbol ma baqgħux b'1 sa 11 għal-menu taf li d-number 7 George Best u l-goalkeeper. Dik mux Malta biz. Jien naqbel miegħek. Jena minix wieħed minn daw li ngħid mhux Malta biss. F'kollox għax aħna għandna tendenza mhux Malta biss. Bil-banda Malta biss. Xefem, imma l-iktar kinti għandi kif konna aħna. Kif konna aħna, kif kontu intom ir-Rabat, jiġifieri, u kinti mir-Rabat. Tiġbru l-familji, meta toqgħodhom 20 player, times 3, times 4, times 5, il-familji, il-ġirien. Dawn kienu wkoll jakkontjaw fi żmienna għal iktar nies li jmorru ground, għax hemm identità. Illum. Għandek ħafna barranin illum, għala m'għandhomx il-familji jmorru. Iva, ekku. Waħedhom. Jiena dik Fenomenu ieħor da, fenomenu bħalta barra da, fenomenu bħalta barra. Però l-futbol u iżjed b'saħħtu. il-futbol, il-livell tal-klifel kalċistik improvja. Improvja. Le jemma mux, ma nistax immirikom Improvja. Zgur. Improvja. Anka setup stat-tim. U b'saħħtu iżjed. Le, fil-fatt jena ċennajt dwar-il-valli. Imma qed nitilfu li qed tgħid inti, qed nitilfu żgħar l-identità taż-żgħar fin-nesri. Biss dik għandi punt. Jien il-mara tiegħi taf x'ħarti dil-ġimgħa. Taf x'ħarti eżatt li qed inti. Dil-ġimgħa kien hemm tifel daqsu, tifel tiegħi sentejn għandu. Tifel ieħor daqsu jilagħbu. U dat tifel ieħor ħadlu kellu għandu l-ambretta t-tifel tiegħi. Tifel tiegħi għallu majn dik tiegħi, ieħor ibbuttaħ. Majn u mhux majn, ieħor ried. Ma għamel xejn. Għalt li naħseb John ħanibda nibatu ma' xerat it-tifel. Għax bil-bullying il-maċarar għandhom bżon. Tajjeb, dik bullying għalik jena daċi. Bullying għatti, ma' jimmod nannaqom it-nejja ħarset kuxier. Biex il-tifel jittallem jikber. Imma l-ommiet ħossu. Ejjo, 100%. Għandhom 7 cents, 8 cents, 9 cents. Dawn għed. Lefu l-bicċa xogħol tal-barranin u mux Maltin ġan. Jena ma nasax najt li ma jitlux iktar Maltin għax qed jiġu l-barranin. Issa. Huwa fattur daqsxejn. Minnu tajjeb jilab. Alright, dik kon ġejbija, minnu tajjeb jilab. Biss daħlenna daqsxejn il-fattur ukoll. Il-klabs Maltin saru wkoll li rridu suċċessi malaj, bħalma ġara l-Italja, u ħafna klabs bħal-Verona ħaddu l-ik darba. Short term. Ħaddu l-ik darba mbagħad sparixxaw, il-Roma ħadduh darba ma U n-Napli ġejjin fl-istess. U allura, imma min ikun tajjeb, jilab. Tkun ħasra, u jena għaddejt minnax meta kont jemmin ġibna 3 players, aħna kellna 3 players li jien kont ma kienx dak il-flus li kellhom klab soħra. Għavolja konna mhux ħażin fi żmien Sur Anthony Grexant u Neville Fennico, eċetera. Ma konna nqogħdu attenti, konna noqgħod attent ħafna. Tajjeb. Ma meta kellna 3 Crowley, Miller u left back. Right, kim right. Kellna 3 li jiswew 8, jiswew 7, jiswew 10. Għalija. Ne, jieni. Kienet tradizzjoni sabiħa anke l-Italja. Fantastiku li drajkar. Il-Furjanizi kienu jaraw il-kroni. Jiena kont nel-limita. Illum il-ġurnata barra jiġi jitla. Jiena nara s-seġarata. Batman ma kaxkar kollu xem. Għax namlu. L-ewel mar Furjana. L-ewel rabat. L-ewel Furjana ġi. L-ewel Furjana l-ewel. Furjana, rabat Furjana. Sorry, mela għandek raġun. Namlu bħalta barra, u nikkopjaw li u tajjeb. Għax għandna x'nitalmu, biss nerġa' ngħid. Il-futbol għamel ħafna ġid, ġa semmejt l-affarijiet. Opportunitajiet ġodda, opportunità ta' xogħol, opportunità tfalli wara kollox divertiment tal-ħajja. Huwa li tilab li tiżeġġ futbol għalija. Ma rix nirrepeti. Imma jiena l-esaġerata li ftaħna li ġibu kemm jistgħu jkollhom 12 ta' jiena kont nillimitaw. Jiena personali. Imma lek jiena personali kont nillimitaw. Personali. Il-barranin u l-ewwel livell. Pero ħanajdek waħda. L-ewwel livell intom tajdu u ma merikx. Lu żgur snin ilu mort mistieden meta l-lonċ ilu da, meta l-lonċ għal ktib Andrea Kembri. Tarax loba waħda imma. U kien hemm referi li mhux għal dik qed. U da referi u minnu nsejx ismu. U
U saqsejtu, bil-barranin li ma kienux 18 jew 17 kull tim, ma kienu ġa. Għalli ħanajlek taf xinu żgur Julian, għalli jien kont dejjem nimmarka kemm għamilt kilometers waqt il-logħba. Kemm il-għom il-ġew il-barranin qed niġri iktar. Ma nafx hekk hux perfetta di. Ħanejdek għaliex. Jien il-nota. Issa, mela, dan hemm l-ewwel round, l-ewwel parti ta' titrenjaw iktar, full time. Ma il-dan, l-ewwel round, ma tibda tgħid isma' issa lesti, l-ewwel tnej lesti, l-aħħar tnej lesti, sammu nara ground. U hemm li rranġaw, issa t-tieni parti, mura issa qed immur narhom. Tajjeb, tal-għaġeb ċib il-lob, ma stennejċ li gżira jien fil-li għedin lejla ħaxin għatfejgħu. Jek għal-kelmu fuq futbol il-level bilanċjat ħafna bu. Daqqa waħda, gżira għed jġirdu jkunu ma tal-ewel, fit-tlet lobit erba. Il-level bilanċjat, il-level bilanċjat ħafna. Jena krajt il-klassifika biex għalmenu. Bidlu il-barranin, il-ħafna barranin, il-bilanċjaw l-timijiet. U nduna bija ġezmun Zarafa. Il-ġimma l-oħra, jietaw. Jena minix coach, so fajet tekniċi. Kelli Jacques Sherry, tafu Jacques Sherry taħartaxin? Il-coach. Dak l-uniku coach fid-dinja. Li mar ħażin fl-ewwel round. U il-komitat, is-soltu, il-coach keċċi, da keċċew 13 il-plejer. U zammew il-coach, u biddu 13 il-plejer. Fejda? Għadda xir. Mux ħalta, il-merkato ta' Malta ta' Jannar, issa ġi iktar bizi. Iva, ma 13 neħew. 13 neħew b'kollox. 13 għandi kollox għaw. U ġabu 12 u ħallew lilu. U ħallew il-punt. Interessanti di. Imma hija il-forma ġapi li għaffajt jamlu għek, tħobbu ma tħobbu, hija parti minn dal-forma. Tarom, tarom. Per eżempju, nsemmi il-Mosta. Il-Mosta wara l-ġemilom bidlu iktar naħseb jien. Min Jannar. Jannara. Daħlu 6 ġodda. Bows, daħlu iktar minn dawk, daħlu 6. Tajru 6. Ta' wissa f'Jannar. Hibs, daħlu 5, neħħew 8. Daw kolla ta' Ija, ma. Ettom il-ġemma l-oħra begda. Din hija r-reaction tal-format tal-kampjonat. Zidu 3, neħħew 4. Għal-Furjana. Furjana xi mhux ħafna. Il-ħamrun, kull mamlu. 3 ma ġabu. Ma tajru 8. Mhix updated. Tajru 8. Le għandek iktar. Ma s-sona dawk li baqli ta' għandek hemm oħra. Għana u l-Furjana. Daħlu 3, ħadu l-bir minn Dervi Savik ġeċu Kurtalic. U neħħew 6. Daw allura xinti forsi. U daw għed l-ewel u koll fijat għandhom ċans Furjana. Issa l-oħra tilfu kollox. Furjana bidlu ħafna iktar is-sena l-oħra. Is-sena l-Ħamrun iktar li jagħmlu changes. U tarxien, ma nafx jiena. Jiena rajt il-klassifika daqsxejn dolodu. Ħan ermijak biex almenu norjenta daqsxejn ruħi għal-suġġett tal-programm. Jiena fil-bidu tal-istaġunet li Furjana jgħidu li għax id-dista kbir. Da memx. Bejt timijiet. Għambit nżoċ timijiet. Furjana u ħamru. L-oħrajn tilfu għet jotnej u għajdin forsi 5 post. Memx. Xamma tija hija kif qed jgħid Mario. Anything can a game can go. Għalhekk in-nexxa il-kampjonat tal-MPL il-nexxa. Jibgħu favoriti għax b'saħħithom. Hemm issa qed jitqgħu. Tilfu żewġ tazzi, Liema. L-aħħar waħda. Tilfu Super Cup tilfu Super Cup u Jubilee Cup. Iwaqqaw naqra punti, pero xorta li jibqaw. Għandek il-trophy. Team to beat. Team to beat, għandek Floriana għedin fuq qoddim. Għandek Gżira f'daqqa waħda splodiju mixxej. Ivi, ma dak is-sabiħ ta' dak is-sabiħ ta' dan il-lig. Pronostiku ma tistax tagħmel, ġifieri. Jien irrid ngħid il-Lalan ħanġibuk waħda, hospitality. Ejwa, daqshekk, ha. Biex noqgħdu nitkellmu, ndiskutu. Sabiħ, le. Darbik tan nitkellmu milli naraw. Tieħu friċkom berra hekk hospitality sabiħ. Għadha għandi kollu l-ilma. Kollu l-ilma. Jien ukoll jum kelli nieqaf nixrob. U l-ewwel darba li mor sidnuni parti ma xrob xejn u tagħtni rasi. Għattom daqshekk parti xfajtin minħabba li kelli operazzjoni.
Missa ta' tzambit noħoda. Għaxet il-professur għalli ta' tzambit tista' toħoda. Issa tattikament il-ħamru, x'għandhom speċjali? Il-ħamru l-għennet irrid ngħidha di bil-ma ninsa. Tifhem? Entużjażma jitruħi tal-ekwali b'dal-aħħar lobit li nagħmlu fl-Ewropa b'mod li kważi qatt ma kont għaddejt minnha, ħankun ċar bħala supporter neutrali. Iju jinspiċċajt nikdi għandu frejja. Jennaja għaddim il-television id-dar. Il-loba li jagħmlu mal-lozen jien qatt ma rajta. Ħares lejla l-lob. Ejja ħamrun, naja, meta jem il-rabat ta' kontra ħamrun suppost. Il-pjaċeri di godere la partita. Għalek għatlek il-futbol Malti nikkalmaw. Ma jgħid kivu l-ġurnalisti mras għallom ikkalmaw daqxej, ta' xin kollu s-saqsun id-da. Sammu li xċertu personaġġi, please. Għallom unitqu daqxej, unitqu daqxej. Mela l-futbol aħna mod internazzjonalment l-aħħar lobit ta' tim Malti għalija tal-ġen, għad gosna rom jilabu. Niftakar żmien fejn għaskonna naqbżu nofsirraw. Tafxini, għala Joseph Portelli. Il-pjaċir jien ta' kemm namlu l-ħamru. Jien ammirajt il-Joseph Portelli. Nazzjonal. Jien ħad gost il-pjaċir li jtin il-futbol. Titkellem għalija. Għaxu għal. Għalina s-saxħa tal-ħamrun il-lum qiegħda fil-ples barranin li nġibu. Tafalix? Biddel nofsom, jien mhux kontrarju tagħhom. Minħabba li dawn bil-issa qegħdin nirabu ġolik Ewropej, dal-ħolma tagħhom xi darba jirabu manan ma' tim dan. Allura jiġu għaw, vera marħamlum, jitqatlu, jagħmlu their best biex forsi fl-aħħar jilagħbu fl-Ewropa fl-aqwa kampjonat. U għandak qed jagħti ħafna iżjed. Issa ġara dawk spiċċaw għax dik spiċċaw. Issa m'għandu bżonnhom dawk għolin. Imma ħadd terġa' tal-proġett mill-biżu b'bus. Jiena ngħidlek isma'ni, ngħidlek ġus, ġus. Skużani Mario, jien taf nara daqsxejn forsi żbaljat. Qed ngħid jiena ġifieri mhux qed nersaq il-ground, mhux qed ngħid xejn. Imma jien naħseb li apparti mod fil-kamp internazzjonali, fil-lobit internazzjonali, ħamrun ħadmu b'mod li tom il-riżultati, allura ħadmu bil-laqgħa għax bibbażaw fuq il-barranin. Jiena tajdu li hemm bilanċ bejn it-timijiet, jiena naħseb li jista' jxeqleb il-dam. It-tim li għandu l-iktar players internazzjonali, Maltin, u hemm naħseb imma. Mela. Minn tixtara lik u l-aħjar players ta' ħamrun, l-aħjar players ta' ħamrun kienu tlet Maltin. Il-goaler. Henry. Il-goaler ritnajt ħanajlek. Il-Mbong. Mbong u Kamenzuli. U Kamenzuli. Appartendom il-Garcia, Malti. Garcia, ma u s-saġi daħal. Mal-Furjana Garcia. Li kien mal-Furjana, midfielder intelligent. Dak li joqos laħna, fl-opinjoni mizera tijaj il-Furjana. Garcia. U l-ħamrun joqosom, il-ħamrun jilabu 4-3-3. Jattakkaw. Isma, Florjana huwa tim mill-laqwa ta' għadda l-ura. Ma nafx, ħanejdek jiena. Jiena joġbuni jilabu. Issa jistgħu jaqtaw li rasi minn għada. Pero jiena l-ewwel programm li ġejt mistieden kien fil-programm ta' Envi Monsignor, il-kampjonat. U għat li ħajir puħin. Jena maħsibtix bħalek, nkunu nasmijak. Taf inti kulta konna namluwa. Min taħseb jirbaħ il-lig, għadu jibda da. Għettu jinnejt li Florjana jihdu l-lig u Valletta jġildu maħħom. Għallu għalix, għettu il-Furjana s-saru ħasar ulo. Ser ulo mux bil-fottimenta, biex ma niftijem xħazin. Għax kienu l-aħjar tim. Kienu l-aħjar tim. Misruqa għax kienu l-aħjar tim. Misruqa dak il-forma, Iva, missa għetnejt. Jgħidlek u fimtek. U darbtej, wala xulxin. U raġaw, edinem. Għax Furjana ta' kamra, nisi fallit l-ek dak Jake. Jake bħalissa ċelebrità. Improvja ħafna dak fatt, sentejt. Bħal leadership, ma improvjax għax dejjem player tajjeb, d-darba qed ikun tajjeb għax qed ikun leader, qed jieħu tim fidejh fil-moment ħżiena. Kien Julian Holland faqwa tiegħu u John. U John, le. Il-moħ kif ikellem il-plejers. Għax kont tkellem ħafna l-plejers. Iva. U dik fil-fatt il-leaders għadhom jispikkaw Malta fajella li għandu
Għadu jispikka. Steve Borch għadu jispikka, Henry Bonello huma leaders, huma jmexxu. Darba ġej Christensen, darba ġej Greg ħafidejh it-tim tal-Furjana, u għalhekk qed ikun mhux ġast fil-pitch, għax fil-pitch nafu l-dejjem kien tajjeb. Il-problema jossija biex intuħu l-lig titterbaħ awtomatikament u bil-fors il-konfront diretti ma' top team. Issa l-Furjana ilna, xanajt ilna xin Furjanis. U koll, Furjanis sew. Ilna ma nerpu ħabru. Ma jkunx Furjanis, intom baħat Furjanis. Ilna ma nerpu l-ħabru jidir li 8 seasons. U għem ħajorbotu jħol. Stija xaġa mentali. Inti taf li il-ħibs fil-Super Cup għat ma rebħulhom l-ħamru. Il-ħibs rebħulhom darbtej fil-Super Cup u fit-semi-final ta' trofi s-sena l-oħra. Issa, man ġenerali għed titkellem. Isma l-ħibs proset il-ħibs titnajda, U kol bidlu t-tim, Proset, tuħu gost. Pero ġralhom il-ħibs ġralhom, u konna nejdu aħna. Ħibs baqgħu bil-legazzi ta' bezzina. Weġġalhom il-goalkeeper fil-bidu tal-istaġun. Ġabu goalkeeper għadu żejr. U kien nieqes mill-esperjenza. U bdew jaqalaw sakku. Biex taħla kellhom il-ħaber. U bdew jaqalaw ħafna, kellhom problema ta' ħaber kellu ixxu bil-qorti. Għala spiċċaw Branesco ex Juventus. Fejn huma dejjem John Bonello, Henry Bonello, blaqwa goalkeepers marru l-baħar. Però l-ħibs huma konsistenti. Issa ġabu dan il-Rumen. Fil-bidu ġibuż dak, kien weġġamma. Fl-Ewropa laqbu għad kemmu tajjeb jien. Imma issa, mill-ewwel der id-differenza u ħadu l-ewwel tazza. Isma, Tarom fundamentali. affarijiet importanti. Ejja logħba ta' team game, imma kultant l-individwali jaqilbu mhux hekk, individual. Buf, tistan għandi ħolma bajdu għed nikellu fuq il-futbol, innaxxar konna l-lakki ħafna fi trofi. Dejjem ma timijiet tal-first ta' semifinal. Ġifiri kapaċi nitilaw l-ewwel darba semifinals ta' trofi. Dik hija l-ħolma ta' ħajti jiena. Li qatt ma rajt tas-sieħ. Darba naxxar nieħdu nur, imma. Għandkom Imma li nitilgħu semifinal. Għandkom nies anke tara Il-ftit nis li hemm buż iħobbu r-raħal. Huma dak li tieħu ħsieb. il-festa tar-raħal tagħkom. Pakkjaw ir-raħal. Diffiċli kultant mhux innaxxar l-ġenerali ħana n-nies il-futbol id-distakkaw naqra minnu l-futbol Malti, tant kemm daħal invoga l-futbol internazzjonali, di hija waħda mid-differenzi mill-lejti sa issa ġifieri. Plus hekk hemm iktar nies li jħobbu l-festa mill-futbol. Hemm ħafna raġuni, qed nitkellem fuq naxxar però hija riflessjoni ta' ħafna mill-irħula Maltin. Tibgħod nitkellem fuq l-irħula jien naxxar Mosta, Balzan, eċetera, eċetera, fim? Imma jimin huma l-komitat jippruvaw mill-li jistgħu. Jiena minna snin. Aħna bla każina dik ma tgħinx buża. Aħna Julian u anke. Fejn m'għandekx fejn tieħu drink qabel il-logħba wara l-logħba. Ma tistax. Hekk għall-futbol għax inħobbu l-futbol. Għax inħobbu l-futbol u nħobbu l-raħal tagħna wkoll. Però nnutajt ħaġa li dar-aħħar inkejja jkun hemm fuq għad-disin għadna li dik ma toġobni. Bil-fil-differri u mhux fil-differri. Ma dik minn dejjem ukoll. Tifajni Però ma ndaħlux. Però il-politika ma għadix tidħol. I'm very happy bija jien. Ma kienx nisma tajjir politiku. Kienet qabel. Kien mela. Vera? Għajlu ġannet. Jiena ma niftakarx. Ma tagħmlu xejn ma hekk, ma tagħmlu xejn. Ma niftakarx tajjir politiku tajjien. Għajmen kull raħal għandu nis-laburistu nazzjonalisti. Ismani anke kien hemm għax qed niftakar. Ir-raħal jaqgħad politikament. Ma kienx ġifieri fil-maġġor parti tiegħu, ma kien hemm issa inqata' which is a very good thing. Ir-raħal jaqgħad il-futbol jaqadlek il-politika u żewġ każini tal-banet. Hawnhekk kien hawn is-superintendent u l-assistent kummissarju tal-Aims, id-direttur. U qal li ħajamlu minn kollox biex iwaqfu dal-klim ħażin mħabba tfal. Dan jiena xi bdejt nara d-darba l-oħra. Tfal ta' 6 snin ħdejja ikantaw klim ħażin li qed jisimgħu l-kbar għax jafu x'qed jgħidu. Tajjeb. Huwa suġġett antipatku ħafna. Ommi l-plejer, ommi l-referi, ommi l-plejer l-iskurjani. Inti taf li jajruna kienu, jajruna minn uħobb sport ieħor lil min uħobb il-futbol bħalna kienu jajruna lill-logħba tal-Popolin
l-logħba tal-madranġara. Tarħamandi. Il-futbol. Working class game. Il-futbol ġib il-popolin, with all its good and bad. Fil-fast fi żmien. Jiena nemmen- L-lum kulħadd għandu. Edukazzjoni, isma' jiena bdejt biha. L-lum kulħadd għandu xi Il-media. xi tatu dak żmien. Il-media, per eżempju, dal-kas, il-media can work on. Il-media can work on kontinuament tajt il-valuri li jġibu l-futbol, rispett reċiproku u dal-affarijiet. It's a question of education. U enforcement għal-menu b'mod korret, bil-kalma, fl-istadja. Jien ommi ħana il-hek. Ma nafx kif semmejta, fuq id-da. Fuq id-da. Mela, fuq id-da. Ġili kienet tajt l-ispettur, dak it-twiler, sejċ ismu. U tajlu kellem da xejn il-da, konna ġara ma. L-assistant kommissarju. Josie. Prinkat. Darba telqet lura mill-ground għax kienet titlab fistata fil-futbol tal-linja mbarra u timxi sa taħali u sejra lura. U waqaf wieħed insomma bil-karozza u għallit la Mrs. Għatlu li grazzi ma tafux. Insomma. U bdew jitħattu insomma u għatlu d-da u għatlu daqxie seġerat għalla bjera. Joqtu wieħed mal-ġem. U jittalqet timxi, tifel għallok minuta, għabada l-ommijek, għallaħaq, jitħol fil-karozza, daqsek. Storja ħelwa. Fuq tal-klim ħażin ħanejt xi ħaġa. Taf kif isolvu għall-Italja di u pajjiżi oħra? Kif? Segregation. Floriana Family Stand, Floriana Ultras. Naf li aħna żgħar imma wara l-asti l-kurvi għalhekk qegħdin. Għax fil-kurva tista' toqgħod naqra iktar imqareb. Interessanti dal-punt. Issa ħna żgħar, però jekk ħajsir dan il-ground għalija. Ma ħsibx li daqshekk x'ismu tal-każ. Imma jiena eżempju, jiena nidħol fiha l-logħba mhux ħanejt li nqaddis ġieli għad xi ħaġa. Ħażin mhux fuq, mhux qed nitkellem fuq da reliġjuż jien biss. Jien idejjaqni, pereżempju li ħanejdek, ir-referi saffar fawli mhux ma ġobnix ili, imma noffendih. Bir-razza? Mhux bir-razza, da forsi jommu mieta ġimgħa. Meta u tindividwa bħala persuna. Abar tommok u bidaqgħu ejja kamon. U tisma' tfalek it-tajjir. Abar tommok. Jiena darba ilu ħafna Ronnie Cox għalli għafillu kellu inċident fuq ix-xogħol u kien inħaraq. U niftaħra kont l-enclosure, għadni xi ma naf 7 snin 8, nitkellem bl-Ingliż u eccetera, kont għadni hekk. U wieħed beda jgħidu maħru. U jiena għadder li ta' 8 snin. Li ma kienx qed jilgħab tajjeb ħafna. U niftakar qomt u mort inkellmek lok jogħġbok please għatlu erħilu ma jmux jibda jilgħab tajjeb u jiskur jgħanna xi gowwi. Iktar jilgħabu. Ejja tiġri ħafna. Insomma. U rejxwierim darba t-nalabu kontra tim u kien għadu kif mit-missieru għalli għafillu u xaħad beda jgħajru tim u xinu. Madonna switchi għapub, għamillom u ħetni jek tabnum repatri. Instigation kienet, motivation. Nara għet nsemmuwa u dinu narqu. Ħalluhom il-plejers għax jiskurjawlkom. Il-biraħ nura waqt li qed nara l-logħba ħamrun bil-Kirkara, qed nitkellem ma' ġew il-Brimba u ma' Ġesmond Zerafa. Għallu ġus tiftakar. Għallu darba minnhom qed nirabu kontra bil-Kirkara. Għallu musa nsemmi minnu għax għadu ħajju għadni nafu. Però niftakar kontemi, kont isfel. Għallu ġi u beda jajjarni bil-razza u bil-familja. Dil-Ġesmond. Għallu dor fuqek. Għallu għajja ħanimlewom, għallu tajni jont minja. Min għal-matriku. Għallu għajja ħanimlewom. Għax ħajruni. Motivation. Tisma ħażin, jena ġilli meta jabdu ma' plejrek nejn, ngħidulhom ħallu ħaġu ħajskurja. Vera jiġri. Ħalma minna ċalanoglu l-Milan, jena jartu, ġifieri ħankunu net. Kompli għajru. Nirringrazzjom, vera kien program sabi. Qed nippruvaw ndaħlu dak tip ta' programmi. Ħanarġgħu nħajrukom tiġu taraw il-logħba, ħanħajruh li ħajruni. Issa nħajru l-ġurji, hemmhekk. Xorta marfu. U jaqbillek bil-ħaq. Tiġi hemmhekk. Għax nofs in-nies li jkun hemm fil-di hospitality kollha furjaniżi, ma nafx minn fejn qalaw
Vera? Anka waqt bil-kirkara belt. Iva, kolħat furjana jisem. Ma jintafaw l kemm ħajkunu neutrali, jo naħseb tal-furjana. Ma xorta furjanizi, furjana jitkellmu. Ma nafx. Nirringrazzjak ħafna, ringrazzjakom għattu maħna. Kif tara għetin il-ġimma jidjaw jinstema dan, għetna n-rekordjaw il-ħamis għal-ġimma, pero ħafna drabi għet jaraw il-sibt u l-ħat. U kol, ibatu, iktbu fuq 7784-5905, il-numru tijaj tal-WhatsApp, iktbu u wixbukom. Tajjeb, intom għalek għedin. Minarkom il-futbol muxejn. Il-futbol għandu bżon lil-players, lil-referi, u lirkom. U l-inna biex nejdu xaħġa li tuqt tarawna u tisimawna u toffenduna. Ciao, ciao, s-sena tajba.